Salm numru 15. Min jista' jgħix ma' Alla? Mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Min joqgħod fuq l-għolja mqazza tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb? Min jgħid is-sewwa f'qalbu? Min ma jqassasx b'irsinu, ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jgħajjarx lil għajru. Min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Min iwiegħed u jżomm kelmtu. Min jislef u ma jitlobx ximax u ma jixxaħħamx kontra minnu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek.